Crisandra Juice, Joe D'Amicoli, Daniel Kirkop, Mary Rose Mallija, Dominika Aquilina, Ian Fenech, Tiziana Kalleja u Andy Catania. Dawn l-atturi komiċi l-koll se jinaqdu flimkien għar-rally tas-satira Għaxek li se tittella fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun. Għar-raba sena konsekuttiva l-Forum Żgħażagħ Laburisti se jkun qed itella r-rally tas-satira Għaxek taħt kitba u direzzjoni ta' Crisandra Juice. One News tkellem miegħu dwar it-tema ta' din is-sena. Ma dis-sena iktar milli plot partikolari jew storja partikolari m'għandniex li għandna. Għanna xaġna aħjar fil-verita, ħanna jihdu aspetti differenti ta' nies kif ir-react wara li tella l-Labor fil-gvern. Tkellimna wkoll ma' wħud mill-atturi dwar il-karattri li se jkunu qed iżewqu din ir-rally tas-satira. Ħagwar qed nagħmel diversi karattri fosthom wieħed iċ-ċif li qed joħsib il-bini tal-Parlament il-ġdid, mhux il-bini propri, qed isolvi l-problemi tal-Parlament il-ġdid. U għandu wkoll il-kappillan u mbagħad hemm diversi karattri oħra li ħankun qiegħed ninterpreta jien flimkien ma daw ġimiel ta' nies. Michelle tas-soltu sa tkun hemm ġifieri, nazzjonalista bil-pedigree, imma għamlet xi ħaġa differenti dis-sena ġifieri. Billan li s-saħħa jilħaq is-off, ovvjament irnexxielu jakkwista transfer dawn. Għall-atturi din l-esperjenza hija waħda mill-isbaħ kif qalulna huma stess. Esperjenza li matula mhux biss jagħtu gost lin-nies imma jieħdu gost huma wkoll. Però l-esperjenza tiegħi s'issa naf żgur li hija tajba ħafna. Dan huwa tim sabiħ li taħdem miegħu, tieħu pjaċir ħafna naħdem miegħu. Gost to gost, għax laqgħet u aħna aħseb wara n-nies kemm se jitqux. Ir-rappreżentazzjonijiet tar-rally tas-satira Għaxek se jsiru fl-20, 21 u 22 ta' dan ix-xahar.